Ambjent Malta ser tkun qed qassam żerrija tas-siġar indiġeni lill-istudenti tal-iskejjel primarji tar-raba 5 u 6 sena. Dan sabiex flimkien fil-21 ta' Marzu jaħawlu siġra u jiċċelebraw il-bidu tar-rebbija. Fost iż-żerrija li ser jingħataw f'pakkett lill-istudenti hemm dawk tas-siġar ta' Ġuda, siġret il-Virgi, siġar ta' Ċipress, siġar ta' Żnuber u siġar tal-Arar. Ma dawn iż-żerrija li nġabru minn Rangers Ambjentali ta' Ambjent Malta ser jitqassam ukoll materjal edukattiv sabiex l-istudenti jkunu jistgħu jitgħallmu dwar l-importanza tas-siġar. Din l-inizjattiva tħabbret fl-iskola primarja ta' San Ġwan mill-Ministru għall-Ambjent it-Tibdil fil-Klima u l-Ippjanar Aron Farrugia u l-Ministru għall-Edukazzjoni u l-Isport Clifton Grima. Il-Ministru Farrugia faħħar il-fatt li fil-2021 Ambjent Malta kisret rekord ieħor fit-tħawil ta' siġar u arbu xell. Kenna rekord ta' siġar li tħawlu 27,000 siġra fl-2020 u dana b'distak ta' ħares il-bizbis l-2018 kellek 10,000 siġra. Ġifieri il-Gvern Malti qed jaħdem ħafna kuljum biex l-ambjent ta' pajjiżna jpoġġieħ fuq net tal-aġenda. Minħatt jew il-Ministru għall-Edukazzjoni u l-Isport Clifton Grima qal li permezz ta' inizjattiva bħal din qed naraw li f'pajjiżna tingħata edukazzjoni ħolistika li ssawwar fit-tfal li żjed prinċipji fundamentali. Huwa qal ukoll li fl-iskejjel li qed jinbnew ġodda u kol dawk li qed jiġu rranġati qed jingħata aktar spazju lill-ambjent filwaqt li faħħar din l-inizjattiva li se tkompli tqanqa l-interess ta' wliedna fl-ambjent ta' madwarhom.